Il-kumpanija internazzjonali Weaver għażlet lil Malta bħala l-bażi Ewropea l-istudju kreattiv tagħha b'investiment ġdid se jkompli jsaħħaħ ir-rwol ta' pajjiżna fl-industrija diġitali u dik tal-kreattività. Dan tħabbar mill-Ministru responsabbli mill-Ekonomija Silvio Xkembri waqt il-ftuħ tal-Startup Festival għal din is-sena fil-Monte Cristo Estate. Bħal Farruġ il-ħamis filgħodu, Weaver tispeċjalizza fi proġetti diġitali u kienet ukoll responsabbli biex filmata animat ġabret minn 1000 sena ta' storja Maltija fl-espożizzjoni ta' pajjiżna waqt il-World Expo din is-sena f'Osaka l-Ġappun. L-investiment ġdid kien possibbli wkoll wara l-inawgurazzjoni jumejn ilu tal-High Performance Computer f'pajjiżna mill-Prim Ministru Robert Abela fid-dieħa iċ-Ċentru Ewropew għall-Innovazzjoni Diġitali ta' Malta. Dan is-supercomputer beda joffri bl-ħlas teknoloġiji tal-AI, cloud u computing avvanzat lil startups u negozji żgħar u medji lokali li qabel kien ikollhom imorru barra minn xtutna bi spiża ta' madwar 25,000 euro. Waqt il-ftuħ tal-5 edizzjoni ta' Startup Festival Malta lill-Ministru Xkembri semma l-iżvilupp sinifikanti fl-aħħar snin tal-ekosistema ta' startups pajjiżna b'appoġġ qawwi lil Malta Enterprise li fl-aħħar 5 snin għenet iktar minn 190 startup. Rajt idejat li jmorru f'sistemi ta' saqqijiet ġodda, uniċi, sistemi ta' knee replacement, sistemi ta' medical devices, dawn affarijiet li aħna rridu nkollu nippromovu nagħtu l-opportunitajiet li żgħażagħ tagħna li mhux sempliċement jisibu xogħol, imma jibdew negozju tagħhom ħalli jkomplu javvanzaw il qudiem u anke jesportaw il-prodott Malti għal barra minn Malta. Is-Startup Festival organizzat mill-istess Malta Enterprise għal sena oħra tiraqqas startups, investituri, studenti u esperti u joffrilhom pjattaforma networking, idejat ġodda u opportunitajiet ta' investiment f'setturi innovattivi bħal fintech, l-AR, VR, il-biotech u l-ekonomija blu. Bl-appoġġ ta' miljuni ta' euro f'fondi disponibbli mill-Gvern Malta qed tkompli ssaħħaħ il-pożizzjoni tagħha bħala ċentru ewlieni ta' innovazzjoni u investiment. Dan kif ukoll wara l-istħarriġ mill-kumpanija rinomata EY ippreżentat l-erba' fejn instab li ma' 80% tan-negozji qed jaraw lil pajjiżna bħala attrajenti għall-investiment dirett barrani. Skont l-annesso Malta ra tkabbir sostanzjali fl-investiment dirett barrani s-sena li għaddiet li b'kollox laħħaq mal-480 biljun euro, dan fisser żieda ta' kważi 23 biljun fuq l-2023.